L-ahhar stharrig tal-Ewrobarometru juri li l-Maltin huma l-aktar inkwetati mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea dwar il-kriminalità f'Malta. Il-kriminalità tinkwieta lil 12% tal-Ewropej meħudin f'daqqa, imma l-aktar poplu inkwetat bil-kriminalità u l-poplu Malti. 45% tal-Maltin huma inkwetati bil-kriminalità. Waqt il-programm Iswed fuq l-abjad ippreżentat minn Frank Bsajla, il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar sosta li l-inkwiet ma jiġix mix-xejn. Sema l-qtil ta' ġurnalista, istituzzjonijiet li fallew u kummissarju tal-Pulizija ineffettiv fost oħrajn. Robert Kutajjar kienet jiddibatti mad-deputat laburista Alex Muscat. Il-poplu Malti għandu għalfejn jinkwieta? Għandu għalfejn jinkwieta. Għaliex inti kif tista' tkun moħħok mistrieħ jekk lassa fil-lokal tiegħek b'mod regolari ikunu magħluqin. Inti kif jista' jkun illi għandek anzjani illi llum jibżaw, illum jiena ninsew il-qtil għall-mument. Ejn iċċekkjaw ftit l-istatistika dwar is-serq, dwar il-problemi ta' droga u kien hemm numru ta' inċidenti oħra għaliex jekk aħna illum f'dan il-programm ħanibagħtu l-messaġġ illi il-concern ta' 45% meta il-medja fl-Ewropa hija ta' 12%. Żgur li maħniex l-aqwa fl-Ewropa fejn tidħol il-biża' tan-nies. Id-deputat laburista Alex Muscat qal li l-Gvern Laburista qed idawwar ir-rota ekonomika permezz tal-investiment fil-qasam tal-edukazzjoni u s-saħħa. F'dan il-kontest semma l-Università Amerikana li l-Gvern tal-il-negozjant Ġordaniż Art fiż-Żonqor u f'Bormla biex jibni l-Università u li sal-lum qatt m'għandix aktar minn 15-il student. Settur tal-edukazzjoni u settur tas-saħħa. Ma xi ġara. Ma ħarisna lejhom bħala niċċeċ ekonomiċi li oħra l-aħħar darba. Dak xejtajt l-Università taż-Żonqor u Vitals dawn huma żewġ. Robert Kutajjar tkellem dwar il-qasam edukattiv, il-problemi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom l-għalliema kif ukoll il-problemi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom il-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Għandek kważi 80% tal-għalliema llum professjonisti għalliema ma jaħsbux darbtejn biex jitilqu l-professjoni li tant studjaw min jaf kemm hemm ġenituri qed isegwuna illi nefqu ġidhom biex raw ilhom jiggradwaw bħala teachers, però mur ara x'motivazzjoni għandhom l-għalliema llum. Semmejt is-saħħa wkoll. Jiena stennejt li forsi tkun int l-ewwel wieħed u verament tieħu news illi tgħidilna fejn marru dan il-housing minjun. Fil-programm kienu diskussi diversi temi oħra, fosthom il-beħ tal-isptar Kering Grek, l-isptar San Luqa u l-isptar Ġenerali ta' Għawdex.